Ġejja x-xita, jien Gaetano De Manuele magħkom fuq 104.4 FM l-istazzjon tal-Maltin u l-Awċin iva tassew ġejja x-xita għadu kif ħareġ ir-rapport tat-temp mill-Uffiċċju Meteoroloġiku li ġej il-maltemp l-ogħla temperatura hija ta' 14 grad Celsius u l-iktar waħda baxxa hija ta' 12 grad Celsius. Ġej il-gawwi riesaq liebet għal ġol irdos lejn ix-xtajtiet il-bewbux sejjer jistaħbal ġewwa t-toqob qalb il-blat, il-ħuttaff ħafif daqs il-vleġġa ħalla s-sema u ġibu l-art. Issa li jmiss li naqraw ftit mill-kummenti tagħkom li ktibtu fuq il-paġna tagħna dwar it-temp li ġej għall-Gżejjer Maltin. Mela, Lewis minn Birkirkara ma tantxu ferħan din l-aħbar u Josette minn Mosta kitbet li ilha tistenna x-xita mis-sajf. Mid-dera ma tantx tħobbu s-sajf Josette. L-aħħar kumment tal-issa huwa minnant Mary mir-Raba Tawdex mill-Boddi kitbet ilna parir ħelu li jgħidilnek. Nista' Malta xita għandna nadfu l-bjut u jiftħu l-bjar l-imta poetessa lija.